selmulkom u nistidnukom għal-programm ta' CNI u tal-Front ma tinilqumu. Għandi miegħi Sami Mejla, il-Chairman tal-Front. Il-General Workers Union, l-ikbar union ġol pajjiż, edha tfakkar il-75 anniversarju ta' twaqqif tagħha. Twaqfet 75 sena ilu. Matul da' żmien, il-medda ta' żmien, hija kienet fattur importantissimu fil-moviment tal-ħaddiema biex il-ħaddiema Maltin jiksbu ħafna drittijiet. Drittijiet li kisbuhom permezz tal-azzjonijiet industrijali li għamlu il-ħaddiema, il-sagrifiċċji li għamlu, jiġifieri, għax meta jieħdu parti f'azzjonijiet industrijali ikunu qed jissagrifikaw ruhom u l-paga tagħhom, kif ukoll bil-ħidma li l-Union għamlet mal-fera politika tal-moviment tal-ħaddiema, jiġifieri il-Partit Laburista. Meta il-Partit Laburista kien fil-gvern. Il-liġijiet soċjali kollha li għandna f'pajjiżna u li minnhom il-ħaddiema Maltin qed igawdu, kollha huma frott tal-ħidma flimkien tal-Partit Laburista u ġew Workers Union li kollaboraw ħadmu flimkien ħalli jiseħħu dawn il-liġijiet soċjali f'pajjiżna u l-leġislazzjoni kollha industrijali. Imma jinsen ħalli fidej sieħbi li għamel ħajtu fil-Union kemm bħala ħaddim tat-tarsla kif ukoll bħala uffiċjal militanti fil-General Workers Union biex jgħidilna x'inhuma ħsibiet tiegħu dwar din il-ġrajja importanti għal ħaddiema Maltin. Kif qed introdott il-General Workers Union kienet parti flimkien mal-Partit Laburista illi bidlet Malta. Bidlet l-istatus tal-klassi tal-ħaddiema għax għollietu lil-ħaddiem u hemm ħafna xi tgħid dwar dak li għamlet il-General Workers Union matul daw il-75 sena. Fil-fatt m'għandix dubju jiena li s-semmija ħajjisimgħu ħafna waqt dana l-anniversarju li ħanitkellem dwar huwa imma il-tema illi għażlet il-General Workers Union bħala kommemorazzjoni ta' dan l-anniversarju. Jiena jidhirli illi il-dirigenti tal-Union għażlu tema importanti ħafna, il-futur huwa issa, għaliex iċ-ċirkostanzi dejjem jinbidlu fil-ħajja, iċ-ċirkostanzi dejjem jirrikjedu illi klassi tal-ħaddiema dejjem għandha miri ġodda xi tittilħaq, il-ħaddiem qatt ma jista' jgħid wasalt u nista' npoġġi bil-qiegħda u ma fadallix għax niġġieled aktar. Allura jidhirli li d-dirigenti għażlu slogan tajjeb ħafna u jiena nibda bil-rod nagura kemm lill-mexxejja tal-General Workers Union waqt dan l-avveniment u kemm lill-membri tal-General Workers Union u lill-ħaddiema kollha illi fir-realtà jirnexxielhom fis-snin li ġejjin ikomplu jtejbu l-futur tal-klassi tal-ħaddiema għaw Malta. Ma biex isir dan jidher ċar illi il-General Workers Union għandha qudiema diversi battalji li tittiġġieled. Illi bil-fors tittiġġielidhom jekk trid li tkompli teġevola l-klassi tal-ħaddiem f'Malta. U l-ewwel waħda, l-ewwel battalja li bil-fors tittiġġieled il-Union hija kontra x-xogħol prekarju. Kif spjegajna kemm il-darba minn hawn. Ix-xogħol prekarju huwa l-għadu numru wieħed tal-klassi tal-ħaddiema u tal-unions, għax meta l-ħaddiem m'għandux kuntratt tal-fiss, dejjem jibqa'
taħt it-takkuna tal-employer, għaddejjin, istenna snin għaddejjin minn kontradizzjoni storika fejn bis-saħħa tal-ħaddiem ukoll il-ġid nazzjonali qiegħed dejjem jikber minn sena l-oħra. U iktar ma jikber il-ġid, iktar qed jikber ix-xogħol prekarju. Kontradizzjoni kbira din. U din hija waħda mill-ġlidiet li bil-fors tittifoka fuqha General Workers Union fis-snin li ġejjin. Issa dal-aħħar rajna ċaqliqa fl-Italja importanti. Il-Gvern Taljan ftit ilu ħa miżuri bidel ċertu liġijiet biex itejjeb daqsxejn mhux għal kollox imma għamel ġiex passi importanti biex jirażżan ix-xogħol prekarju fl-Italja. L-ewwel nett għamel liġi illi jekk ħaddiem ikollu kuntratt indefinit għal 6 xhur pereżempju. Wara il-5 darba mbagħad l-employer bil-fors irid iġibu permanenti. Ma jistax jerġa' itieħ kuntratt definit. U għamel liġi oħra, il-Gvern Taljan, illi kull meta l-employer iġeddet il-kuntratt definit, il-kontribuzzjoni soċjali tal-employer tiżdied b'0.5%, 0.5%, biex din ma tħallix l-employer b'kapriċ kull darba joqgħod iġeddet il-kuntratt definit, għax li jiġri huwa fejn ma jkunx hemm xogħol, tifhimha, imma fejn hemm ħafna xogħol. U di qed tiġri ħafna u Malta, pereżempju fl-industrija tat-turiżmu u tal-construction. Illi hemm ħafna xogħol u għalkemm hemm ħafna xogħol, l-employer iżomm il-ħaddiem bil-kuntratt definit biex dejjem iżommu taħt it-takkuna tiegħu. Issa importanti li ngħidu hawnhekk ukoll illi l-unions Ewropej miġburin fil-European Trade Union Confederation u di tinkludi l-General Workers Union, meta raw il-Gvern Taljan beda jagħmel l-ewwel gvern fl-Ewropa illi beda jagħmel liġijiet kontra x-xogħol prekarju, iltaqgħu mal-Gvern Taljan, il-European Trade Union Confederation, fost dawk li iltaqgħu miegħu ma' De Maio li huwa il-Ministru tax-xogħol, hemm ukoll il-rappreżentanti tal-Union li se jitkellmu fil-konferenza nazzjonali tal-General Workers Union hawnhekk u di ħaġa tajba u sabiħa. Flimkien il-European Trade Union Confederation u il-Gvern Taljan ftehmu illi jagħtu appoġġ xulxin ħalli il-bidliet kontra x-xogħol prekarju ma jsaħħux biss fl-Italja imma jsaħħu fl-Ewropa kollha. Għax għalhekk maqudin il-ħaddiema fl-Ewropa fil-unions maqudin ukoll fil-European Trade Union Confederation. U allura din għandha sservi bħala turija anki għal General Workers Union m'għandhom jiddejqu xejn il-General Workers Union fil-ġejjieni illi jagħmlu bħalma qed jagħmel jitolbu mill-Gvern Malti, mill-Gvern Laburista Malti, illi jagħmel bħalma għamlu ma qed jagħmel il-Gvern Taljan. Imma fett li ma naqbilx miegħu ħafna jien bil-Gvern Taljan, imma fuq din żgur li naqblu miegħu u forsi nibdew il-mixja biex ix-xogħol prekarju f'Malta nibdew irrażnuh. Imbagħad hemm ukoll il-kwistjoni, il-Union għandha qudiemha din ukoll, il-kwistjoni tal-ispekulazzjoni fl-għoli tal-kera. Il-kera u Malta mhux qed jola għax hemm investimenti addizzjonali u allura is-sejt bidritt u b'raġuni jolli l-kera. Le, imma għax hemm sitwazzjoni spekulattiva u l-Union ġew okkażjoni għamlet rakkomandazzjonijiet kienu pubbliċi tajbin ħafna, jiena ngħidilhom proset minn hawn il-mexxejja tal-General Workers Union. U importanti li jinsistu fuqhom daw qabel il-budget, u importanti li jinsistu bis-saħħa dwarhom, għax il-kera l-għoli tal-kera huwa parti mill-paga indirettament. Il-ħaddiem jekk ħatollu l-kera issa naqqaslu l-paga.
Xi ħaġa oħra illi l-General Workers Union nemmen illi għandha sfida kbira qudiemha hija illi jirnexxiela torganizza u taqqat fil-union il-ħaddiema fl-industrija tal-bini. Dawn għadhom sparpaljati ħafna. Hemm il-problema ta' cheap labor barrani u ħafna barranin illi qed jaħdmu hawn Malta, inkluż fil-industrija tal-kostruzzjoni. M'għandha tiddeja xejn il-General Workers Union l-waqt li qegħdin hawn għax qegħdin hawn u l-gvern qed jgħid li tiġib iktar. Issa, jekk daw jibqu sparpaljati u jibqu jintużaw bħala cheap labor mill-employers, da cheap labor qed jaffettwa lil ħaddiema kollha, Maltin ukoll, allura ma jaqbilx illi jibqu jintużaw bħala cheap labor sakemm qegħdin hawn u sakemm hemm ix-xogħol vera għalihom, dawn importanti illi jiġu unionized u jkunu pon wieħed biex itejbu l-kondizzjonijiet. Union għandha tibda billi titlob iż-żieda fil-paga minima biex ngħidu bdejna, u mbagħad anke jekk kien nexxiela li torganizzhom il-ħaddiema tal-construction allura ikun ifisser illi għamlet rebħ oħra. Biex dawn l-affarijiet isiru, naturalment hemm bżonn illi l-odda li għandha il-General Workers Union tkompli tuża. General Workers Union għandha odda, għandha istituzzjoni sħiħa. Però hemm bżonn ta' odda addizzjonali fl-opinjoni tiegħi. Is-sitwazzjoni hija tali illi bl-odda preżenti il-ħaddiema fil-General Workers Union huwa dubjuż kemm wieħed jista' jilħaq daw il-miri li għadni kif semmejt. Għaliex? L-ewwel nett għandna sitwazzjoni fejn l-employers huma maqudin u l-ħaddiema Malta mhumiex maqudin kollha faqda waħda. Aħna naħseb l-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn ma xi forma ta' TUC, li jaqqat il-unions kollha flimkien. Din hija xi ħaġa li l-General Workers Union jaqbel il-unions kollha, General Workers Union, il-UHM, il-Forum Unions Maltin, jaqbillhom illi jkun hemm saħħ iktar jekk ikun hemm vuċi waħda, u jiena nemmen li din hija għodda li l-General Workers Union fis-snin li ġejjin għandha tipprova mill-iktar metodi possibbli biex jirnexxiela illi f'Malta jkun hawn vuċi waħda permezz ta' TUC. Xi ħaġa oħra illi wkoll għandha tagħmel il-General Workers Union biex issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala għodda hija, u din tkellimniha minn hawn kemm il-darba, li tinsisti mal-gvern li tieħu parti fid-diskussjonijiet tat-tibdil tal-Kostituzzjoni biex dawk id-drittijiet illi diġà jeżistu fil-Kostituzzjoni li jew hemm bżonn li jidħlu addizzjonali, drittijiet soċjali u drittijiet industrijali, isiru enforceable u dan ikun ifisser li jekk jitla gvern illi jkun kontra l-ħaddiema biex jibdilhom ikun irid żewġ terzi tal-Kamra li jkun diffiċli. Allura din ukoll jgħodda illi isserraħ ħafna ras il-ħaddiema u li l-union ittija iktar saħħa. Però mbagħad fl-aħħar waħda u nagħlaq biha jien hija l-għodda tal-militanta. Il-General Workers Union, kif qal Dr. Mifsud Bonni xi ftit qabli, dejjem rebħet għaliex kienet lesta li jekk ikun hemm bżonn tiċċaqlaq. Union m'għandix laq b'kapriċċ. Union għandha tiċċaqlaq jekk vera jkun hemm bżonn, imma jekk ikun hemm bżonn tiċċaqlaq. Jiena qed ngħidu dan għax l-aħħar inċident li kien hawn fuq il-kwistjoni tal-legal notice li ħareġ fejn il-gvern kien reġa' ta' drittijiet li suppost qegħdin hemm diġà. Illi l-employer irid joħroġ riċevuta tal-paga u li il-lif ma jintilifx li ma jittieħedx għax ikun żammu l-employer. Daw ġaffarijiet mill-iktar sempliċi u li suppost li daw ħadd ma jopponihom. Però meta l-employers vuċi waħda opponuhom, il-gvern irtiraħ il-legal notice u għadhom ma reġax ħarġu. Jiena ma naqbilx mal-General Workers Union li aċċetta dis-sitwazzjoni. Jiena fl-opinjoni tiegħi kieku l-General Workers Union qalet bħalma qalu l-employers mela l-irtiraħ il-gvern jien mhux se nattendi għall-laqat
tal-Kunsell Malti tal-Iżvilupp Ekonomiku sakemm jerġa' joħroġ l-avviż, ara l-employers hekk qalu jekk ma jirtirax l-avviż il-gvern mhux se nattendu għall-laqgħa tal-Kunsell Industrijali xi ħaġa. Il-Union ovvjament ma qablitx, General Workers Union, imma ma ħadet l-ebda azzjoni. Jiena qed ngħidu dan għax jiena konvint illi biex dawn l-isfidi kollha illi qed ngħidu l-futuru għad u issa Minister du naħsbu u jiena m'għandix dubi illi l-mexxija tal-General Workers Union jixtiequ jagħmlu minn kollox biex jkomplu jtejbu il-pożizzjoni tal-ħaddiema f'Malta u jiena nawguralhom illi jirnexxielhom illi jagħmluh dan. Jiena nerġa' nenfasizza ħtieġa ta' iktar għaqda bejn il-unions, ħtieġa ta' iktar drittijiet li jidħlu fil-Kostituzzjoni u ħtieġa li nikkumbattu il-militanza tal-employers, għax dejjem il-militanza tal-employers ħadu azzjoni industrijali qabel kulħadd. Allura ma nistgħux inħallu l-employers ikunu militanti u l-unions ma jkunux. Din hija l-iktar ħaġa importanti. Issa l-ħaddiema Malti jridu jirrealizzaw, jifhmu illi l-qagħda tagħhom tiddependi ħafna mill-qagħda tal-pajjiż. U l-qagħda tal-pajjiż tiddependi wkoll mill-fatt li aħna membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea sakemm nibqgħu hekk irridu nimxu fuq il-politika tagħha u li l-Unjoni Ewropea teffettwa lil pajjiżna fil-kull kuntatt li tagħmel mal-pajjiżi oħra barra l-Unjoni Ewropea. Issa, is-sena d-dieħla, fil-29 ta' Marzu, l-Unjoni Ewropea trid titfaċċa l-fatt illi pajjiż li kien membru tagħha, li huwa membru sal-lum, ir-Renju Unit, ma jkunx iktar membru tal-Unjoni Ewropea. Imma ninsaw għal-moment l-Unjoni Ewropea għaliex Malta li qiegħda fil-Unjoni Ewropea, dak li jiġri fil-Unjoni Ewropea jiġri wkoll għal pajjiżna. Mela Malta trid titfaċċa l-patt li wara 29 ta' Marzu tas-sena d-dieħla il-Renju Unit ma jkunx iktar membru tal-Unjoni Ewropea bħalma hi Malta. U se jkunu ir-rabtiet, ir-relazzjonijiet bejn Malta u r-Renju Unit wara id-29 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Dawn jiddependu minn se jsir mill-negozjati li huma għaddejjin bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Il-pożizzjoni ta' Malta lejn ir-Renju Unit wara s-sena d-dieħla se jkunu deċiżi minn il-negozjati li qed isiru bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. U f'liema stadju waslu dawn in-negozjati. L-aħħar laqgħa li saret tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ġewwa l-Awstrija, Salzburg, hemmhekk l-Unjoni Ewropea qalet lir-Renju Unit illi il-proposti tar-Renju Unit dwar x'ikunu relazzjonijiet bejn l-Unjoni u l-Renju Unit wara 29 ta' Marzu ma jistgħux jaħdmu. Jiġifieri il-proposti li kien għamel il-Gvern tar-Renju Unit li kienu proposti ta' kompromess li l-Gvern tar-Renju Unit kien ftehim li jagħmel fil-laqa tal-Kabinett tal-Ministri tar-Renju Unit fid-dar tal-Villeġġatura tal-Gvern Ingliż li huwa Chequers u għalhekk huma magħrufa bħala il-proposti ta' Chequers. Chequers huwa l-isem tad-dar tal-Villeġġatura tal-Prim Ministru tar-Renju Unit. Dawn qalet l-Unjoni Ewropea ma jaħdmux. Imma l-Unjoni Ewropea ma għamlitx proposti kif għandhom ikunu ir-relazzjonijiet tagħha mar-Renju Unit wara li l-Renju Unit
joħroġ mill-Unjoni Ewropea. U llum hemm impass, jiġifieri waqfu il-negozjati uffiċjali għax minn dwar għal-kwinti għadhom sejrin u jista' ma jkunx hemm ftehim dwar se jkunu relazzjonijiet. Issa, l-ar ħaġa hija li ma jkunx hemm ftehim. U rridu naffrontaw dis-sitwazzjoni għax tista' isseħħ li ma jkunx hemm ftehim. Ir-Renju Unit xorta joħroġ mill-Unjoni Ewropea u ma jkunx hemm ftehim se jsir bir-relazzjonijiet bejn Renju Unit u l-Unjoni Ewropea, bejn Renju Unit u Malta, għax Malta hija parti mill-Unjoni Ewropea. U dawk kollha li huma kontra li l-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea qed ipenġu stampa mill-ikraħ tal-konsegwenzi jekk ma jkunx hemm ftehim. Qed jgħidu illi l-fatt illi il-negozju, il-kummerċ bil-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea ma jkunx regolat kif inhu llum, u llum huwa li m'hemmx kiel dwar il-negozju bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea inkluż Malta, dal-fatt se jitbiddel kompletament u jerġgħu jidħlu id-dwana u t-tariffi fuq l-importazzjoni tal-oġġetti. U qalu, jgħidu dawn kollha li huma kontra il-Brexit, illi se jkun hemm straġi kbira imħabba l-fatt li se jerġgħu jidħlu il-proċessi u l-proċeduri ta' dwana. Dowmien esaġerat. Se jkun hemm żewġ konsegwenzi. Kemm id-dowmien esaġerat ta' dwana u kemm il-fatt li se jidħlu jerġgħu it-tariffi fuq l-oġġetti importati u dawna jkunu jfissru għoli żieda fil-prezzijiet tal-oġġetti. Għaliex il-prezz tal-oġġett jiżdied bl-abbont ta' dazzju li jrid jitħallas fuq dak l-oġġett meta jidħol fil-pajjiż. Issa il-Renju Unit biex jevita din l-istraġi li qed jgħidu jista' faċilment jevita. Għaliex? Għax id-dazji tneħħew fuq l-oġġetti, imma minflok id-dazji daħlet it-taxxa tal-VAT. L-oġġett mhux iktar meta jkun importat f'pajjiż jitħallas dazju fuqu, imma meta l-oġġett jinxtara dak hemm it-taxxa tal-VAT li ħadet il-post tad-dazju. Mela jekk ir-Renju Unit wara id-29 ta' Marzu li ġej ikompli iħalli jidħlu fir-Renju Unit l-oġġetti kollha li deħlin illum mill-Unjoni Ewropea, mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, mingħajr mar-Renju Unit jew ixekkilhom fl-ammont, jew jimponi fuqhom id-dazju, it-tariffi, ir-Renju Unit ma jkun qed jitlef xejn. Għax illum ir-Renju Unit mhux qed idaħħal dazji fuq l-oġġetti li jiġu importati fir-Renju Unit, imma qed idaħħal il-VAT. L-istess aħna f'pajjiżna. Aħna qabel ma daħlet il-VAT fuq il-prodotti konna nimportaw kien hemm id-dazji. Dawn id-dazji tneħħew u l-gvern impona il-VAT fuqhom u daħħal bħala taxxa iktar billi kien idaħħal mid-dazji fuq l-oġġetti li nimportaw. Ekk ukoll ir-Renju Unit illum. Illum ir-Renju Unit fuq l-oġġetti li jimpurtaw bil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea bla dwana, bla proċeduri ta' dwana xejn, jibqgħu għaddejjin u jidħlu, qiegħed jiġbor it-taxxa tal-VAT.
Mela jekk wara 29 ta' Marzu, ir-Renju Unit ma jimponi ebda taxxa fuq l-oġġetti li jimpurtaw, jiġu importati mill-pajjiżi tar-Renju Unit, ma jitlef xejn. U allura la jkun hemm dowmien fil-proċeduri ta' dwala. U laqas jolow il-prezzijiet tal-oġġetti li il-poplu tar-Renju Unit qed jimporta mill-Unjoni Ewropea. U l-Gvern tar-Renju Unit ma jkun qed jitlef xejn. Ikun qed igawdi. Għaliex? Għaliex illum kull gvern tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, mill-ammont li jdaħħal tal-VAT tat-taxxa, parti minnu, persentaġġ minnu, tieħdu direttament l-Unjoni Ewropea. Mela wara 29 ta' Marzu, il-Gvern tar-Renju Unit jibqa' jdaħħal jekk irid l-istess ammont ta' taxxa bil-VAT fuq l-oġġetti li jiġu importati mill-Unjoni Ewropea. U ma jħallas lill-Unjoni Ewropea il-persentaġġ fuq dak l-ammont li jdaħħal lill-Unjoni Ewropea kif qiegħed jagħmel illum. Mela dwar il-poplu tar-Renju Unit ma hemm diffikultà xejn wara id-29 ta' Marzu. Jekk ma jsirx ftehim ieħor. Imbissa jekk ma jsirx ftehim se jagħmlu l-esportaturi tar-Renju Unit, jiġifieri dawk illi jbijaw l-oġġetti, l-prodotti lill-Unjoni Ewropea. Dawn se jkunu affaċċati bil-dati u bil-proċeduri. Imma ikunu il-popli tal-pajjiżi tar-Renju Unit, inkluż il-poplu Malti, li jkollu il-konsegwenza jekk l-Unjoni Ewropea timponi id-dati u t-tariffi. L-ewwel il-proċeduri tad-dewmien tad-dwala. U t-tieni l-oli iż-żieda fil-prezzijiet tal-prodotti li nimportaw mir-Renju Unit. Dawn jiddependu mhux mir-Renju Unit imma mill-Unjoni Ewropea. Jiddependu minn Malta, mill-Gvern Malti wkoll, għax il-Gvern Malti huwa parti mill-Unjoni Ewropea. Mela l-Unjoni Ewropea hija tiddeċiedi jekk il-popli tal-Unjoni Ewropea, inkluż il-poplu Malti, u se jbagħat il-konsegwenzi ta' dewmien fil-proċeduri tal-dwala tal-prodotti li nimportaw bil-Renju Unit. U żieda fil-prezzijiet jekk jiġu imposti it-tariffi. Imma fil-fattu li jekk jiġu imposti it-tariffi fl-Unjoni Ewropea bil-prodotti li timporta bil-Renju Unit, il-Renju Unit m'għandix għalfejn tikkonfondi. Għaliex? Għaliex l-ammont ta' taxxa li jiset tifranka li bisset tibat iktar lill-Unjoni Ewropea, jiġifieri il-persentaġġ li tiġbor minn fuq il-VAT, bihom dak l-ammont tista' tagħmel tajjeb għad-dazzju li l-prodotti tar-Renju Unit iħallsu biex jidħlu fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. U allura r-Renju Unit fil-fatt jista' jagħmel tajjeb għad-dazzji u l-esportaturi tar-Renju Unit ma jkunu se jbagħtu lanqas xejn. U dan juri illi minkejja li l-Unjoni Ewropea qed tagħmel ħafna arja u qed tieħu għada ibsa kontra ir-Renju Unit, fil-fatt huwa r-Renju Unit li qiegħed minn fuq u jista' hu jinsisti x'jkunu il-relazzjonijiet bejn-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Nirringrazzja lil Silvia x'ħibba jippermettix iktar li ħasem din id-diskussjoni u nirringrazzjakom li għadtu tissegwuna u nitolbukom komtu tissegwuna kull ġimgħa. Nhar ta' ħamis fid-9:00, b'repetizzjoni ssir fil-5:00. U dejjem nappellawlhom biex taraw il-website tal-Front Maternal
u ta' CNI. Inselmulkom.